L-ewwel xahar ta' Gvern Laburista ġab miegħu deċiżjonijiet partikolari li qajmu kritika kbira mhux biss mill-Oppożizzjoni iżda anke minn bosta esperti fil-qasam kostituzzjonali. Deċiżjonijiet bħal ħatra ta' Franco De Bono bħala Kummissarju għal-Liġijiet, il-ħatra ta' Anġlu Farrugia bħala Speaker, it-talba għar-riżenja tas segretarji permanenti, kif ukoll it-talba għar-riżenja li mbagħad ġiet irtirata tal-membri tal-Bord tal-Awtorità tax-Xandir, dan minn barra l-ħatra ta' John Bencini bħala Chairman tal-MCESD. Dan l-istazzjon tkellem ma' numru ta' opinjonisti u esperti fil-qasam kostituzzjonali dwar dawn id-deċiżjonijiet ta' Gvern Laburista ġdid, fost l-oħrajn dwar it-talba għar-riżenja tal-membri tal-Bord tal-Awtorità tax-Xandir. L-Awtorità tax-Xandir hija waħda mill-kummissjonijiet kostituzzjonali li qiegħda waqfa bħal kummissjoni dwar is-servizz pubbliku, pereżempju, biex tissorvelja ċerti aspetti tal-politika pubblika, public policy. Dawn billi huma kummissjonijiet kostituzzjonali għandhom ċertu awtonomija. Kritika oħra li saret kienet fuq id-deċiżjoni li minkejja li t-titlu tagħhom jitkellem waħdu, is-segretarji permanenti xorta ntalbu jirriżenjaw. Il-professur Edward Warrington jispjegalna li dawn kif inhu l-ħsieb warahom ma kinux intalbu jirriżenjaw meta nbidlet l-amministrazzjoni tal-Gvern fl-1996. L-ewwel ħatrit kienu saru fi żmien il-Gvern Nazzjonalista taħt Dr. Fenek Adami. Fl-1996, meta inbidel il-Gvern, ma kienux intalbu jirriżenjaw, anzi nżammew fil-post. Iżda l-Prim Ministru Joseph Muscat ħasibha differenti mill-mexxej Laburista ta' qablu. Naħseb hemmhekk kien hemm deċiżjoni forsi maġla. Kieku kont nistenna nara jekk dawn in-nies għandhom jibqgħu fil-karika u mbagħad jekk ikun hemm bżonn nitlob riżenji jew jekk jagħti l-każ anki nieħu passi dixxiplinarji. Għalija kienet deċiżjoni ftit maġla, mhux meqjusa biżżejjed. Deċiżjoni oħra kontroversjali kienet dik tal-ħatra ta' Anġlu Farrugia bħala Speaker u dan peress li l-Gvern lanqas biss ikkonsulta mal-Oppożizzjoni dwar din il-ħatra tal-ħames l-ogħla kariga fil-Kostituzzjoni. Dwar dan tkellimna mal-Professur Henry Frendo. Idealment għandu jkun hemm konsultazzjoni, speċjalment f'ħatra tal-President tal-Kamra, għax il-President huwa President tal-Kamra kollha. Ġifieri ta' kull min huwa elett fil-leġislatura. Illi hija dirajn ewlenija fil-ħaddim tal-governanza f'kull pajjiż. Henry Frendo rrimarka wkoll dwar il-fatt li Anġlu Farrugia tkeċċa minn Deputy Leader tal-Partit Laburista għaliex għadda kummenti fuq il-Maġistratura u issa l-istess persuna ingħatat ir-rwol ta' Speaker. U naturalment jekk ir-raġuni għalfejn kien hemm innuqqas taqbil fuq dal-persuna mill-partit tiegħu kienet għax għadda xi kommenti dwar il-Maġistratura, ma naħsibx li hija xi ħaġa li tawspika tajjeb fis-sens li ovvjament il-President tal-Kamra huwa persuna illi ovvjament għandu juri fiduċja u rispett lejn il-ġudikatura. Dawn id-deċiżjonijiet ittieħdu kollha mill-Gvern Laburista fl-ewwel ġimgħat ta' tmexxija tiegħu u dan minkejja li qabel l-elezzjoni ġenerali ikkampanja bi slogan ta' Malta tagħna l-koll u qiegħed li l-ħatriet se jsiru b'meritokrazija.